Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fir-raba' kwart tal-2022 dawk li sifru barra minn Malta nefqu kważi 159 miljun euro ftit aktar minn miljun euro bis-inqas mill-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal perjodu bejn Ottubru u Deċembru tas-sena li għaddiet. Ħareġ kif dan il-perjodu l-att ta' dawk li sifru minn pajjiżna qabżu l-180,200 persuna, fil-waqt l-att tal-jieli li tqattaw barra minn pajjiżna qabżu l-1,214,000. L-NSO fl-istatistika tiegħu wera li mit-turisti li sifru minn pajjiżna kważi 110,000 għamlu dan għal-btala. Dan jammonta għal 61%. Intant kważi 46,000 vjaġġ saru sabiex turisti jiltaqgħu ma' sħabhom jew qraba tagħhom, kważi 18,000 vjaġġ saru għal raġunijiet ta' xogħol jew negozju. It-tul medju ta' safra kienet 6.7 lieli, kważi 58,000 turist qattaw 7 lieli jew aktar barra minn pajjiżna, dan fil-waqt li kważi 66,000 turist qattaw bejn 4 u 6 lieli, aktar minn 56,000 turist qattaw bejn lejl u 3 lieli barra minn Malta. Kważi 87,000 turist sifru permezz ta' low-cost airlines, fil-waqt li kważi 82,000 użaw kumpaniji tal-ajru oħrajn. Intant kważi 12,000 turist użaw il-baħar biex vjaġġaw minn Malta. Mit-turisti kollha li sifru minn pajjiżna fir-raba' kwart tal-2022 kważi 100,000 kienu rġiel, fil-waqt li ftit aktar minn 80,000 kienu nisa. Kważi 50% tat-turisti li sifru minn pajjiżna kellhom bejn 25 u 44 sena, dan fil-waqt li kważi 29% kellhom bejn 45 u 64 sena. L-NSO irrimarka wkoll li l-Italja baqgħet l-aktar destinazzjoni popolari kif kienet tirrappreżenta 33% tal-vjaġġi li saru. Kważi 135,000 vjaġġ saru fl-Unjoni Ewropea, minnhom kważi 118,000 vjaġġ saru fiż-żona tal-Ewro. Min-naħa l-oħra aktar minn 45,000 vjaġġ saru l barra mill-Unjoni Ewropea. Intant mit-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li fl-2022 kollha kemm saru aktar minn 600,000 vjaġġ il barra minn xtutna. In-numru tal-jieli tul dan il-perjodu ta' 12 xahar qabeż l-4.2 miljun lejl. Tul l-2022 dawk li sifru minn pajjiżna nefqu aktar minn 517 miljun euro.